F'attività politika fiż-Żurri quddiem folla sabiħa ta' nies il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li l-impjant ġdid tat-tarmak propost fl-imqabba bib ma' residenti mhux se jsir. Ma nistgħux naċċettaw aħna illi din l-industrija tat-tarmak u tal-asfalt tersa aktar lejn ir-residenti minn fejn tinsab illum. Anzi, llum niġi qudiemkom u nista' nħabbar b'mod ċar illi l-impjant tat-tarmak u tal-asfalt ġdid li kien se jsir fl-imqabba mhuwiex se jsir, mhux se jsir. Il-Prim Ministru spjega kif Gvern Laburista għaddej b'ħidma biex għalaq u qed jalaq impjanti li ħallew impatt negattiv fuq in-nies. Fakkar kif Gvern Nazzjonalista fl-2006 espona art verġni daqs is-siġġiew ikollu għall-iżvilupp. Il-Prim Ministru spjega wkoll waqt li llum il-Gvern ma jistax jieħu lura drittijiet li nataw lin-nies fejn l-art ippubblika u mhux mimsusa, allura il-Gvern mhux se jiżviluppa jekk mhux għall-ġid tal-komunità. Il-mexxej Laburista qal ukoll li Gvern Laburista irid ikompli iżid il-proġetti ambjentali u semma l-eżempju ta' Pjazza Karmelitani fiż-Żurri stess li art li qiegħda għall-iżvilupp imma fiha il-Gvern se jagħmel spazju miftuħ ieħor għall-familji. F'żona li tinsab fiż-żona tal-iżvilupp, fl-iskema tal-iżvilupp, minflok aħna se nagħmlu spazju miftuħ. Jiġifieri art li se tinbena, xhieda fl-iskema, aħna rridu u se nħalluha miftuħa. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela sostna li Malta hi pajjiż suċċess bis-saħħa tal-poplu kollu li hu l-awtur tas-suċċess b'deċiżjonijiet li ħa biex ta' fiduċja lill-Gvern li implementa miżuri importanti għal ġid tal-familji. Malta pajjiż żgħir vera imma pajjiż ta' suċċess kbir bis-saħħa tagħkom, bis-saħħa tal-għaqda, bis-saħħa tal-għażliet tagħkom għax iva intom dejjem għażiltu li tiddeċiedu fuq l-aktar temi bżonjużi u ta' importanza. Intom l-awturi tas-suċċess ta' pajjiżna. Fiż-Żurri, il-Prim Ministru Robert Abela għalaq id-diskors messaġġ b'saħħtu fejn appella lin-nies sabiex jattendu għall-attività tal-massa fis-6 ta' Ġunju li ġej fl-aħħar jum tal-kampanja elettorali is-saħħa lil Maltin. Dan mhuwiex iż-żmien li nistrieħu anzi huwa żmien li nirrankaw aktar. Għaddejna minn tant sfidi, għas pandemija ma kisritna. Ma nistgħux għalhekk nieqfu issa. Iva, sentejn ilu sliftuni fiduċja bis-saħħa tagħkom. Issa llum għandi bżonnkom erġajt warajja. Ejnuni biex inġibu magħna lil dawk kollha li jemmu f'Malta flimkien. Anzi, ejnuni nġib magħna wkoll lil dawk li sissa qatt ma vvutaw il-Partit Laburista. Ejjew flimkien nikkonvinċu aktar ħalli fit-8 ta' Ġunju nagħtu s-saħħa liż-Żurrejn, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi.